Mel bat fad, kif intom? Hu doħsib ta? L-lum irġajna għaltqajna, fid-dar tagħna, ħalli flimkien namlu prayer space oħra. Il-prayer space tal-lum jisima Nies bil-pipe cleaners. U għal din il-prayer space għandna bżonn. Pipe cleaners, hekk ara minn dawn. U li ħanamlu huwa hekk. Ħanaħsbu f'persuni li fil-ħajja tagħna aħna grati għalihom. Jistgħu jkunu persuni bħal nannit, il-ġenituri tagħna, sijiet, xi ħbieb. Imbagħad wara li naħsbu f'persuna li jiena nixtieq ngħid grazzi għaliha u nitlob għaliha. Ħanaqbad pipe cleaners u nagħmel figura ta' din il-persuna. Mela l-ewwel ħanaħseb f'persuna li jiena vera grata għaliha u ħanaħseb għal xiex. Jiġifieri x'tagħmel għalija din il-persuna għal xiex jiena grata għaliha. U ħanitlob f'qalbi għal din il-persuna. Issa ħanaqbad pipe cleaners minn dawnhekk u jiena ħsiebt fil-persuna li jiena grata għaliha u ħanagħmel figura li tkun qiegħda tirrappreżenta din il-persuna li jiena ħsiebt fiha. Persuna meta nara nista' wkoll ngħidilha grazzi ta' dak kollu li tagħmel għalija. Issa din inħalliha x'imkien fejn tidher u meta nħares liha ngħid talba għalija nitlob għalija. Issa jiena għamilt figura oħra kont diġà tkelli persuna oħra wkoll illi grata għalija. Lura għandi dan, għandi din persuna l-oħra u qiegħda nibni persuni illi jiena grata għalihom u meta nħares lehom nitlob għalihom. Se nistedinkom biex tippruvaw għaddar din u tagħmlu persuni bil-pipe cleaner u titolbu għalihom ukoll. Saħħa tfal, ħudu ħsieb ta' niltaqgħu darb oħra għal prayer space oħra. Saħħa!